L-għaqda estremista Repubblika reġgħet daħlet fix-xena politika b'attakki fil-konfront tal-Partit Laburista ftit jiem qabel l-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li ġej. Dan qegħdin jagħmluh permezz ta' kitbiet opinjoni fuq il-gazzetti. Kien l-espert tal-establishment Ranier Fsadni li beda bl-attakki fuq il-Partit Laburista. Fsadni f'kitbet opinjoni stqar li bil-proposta tal-Partit Laburista ta' 1,000 euro super bonus għal ħaddiema kollha fis-sena dak li jkun jista' jixtri biss kapuċċino kuljum. Fl-istess kitba opinjoni Fsadni saħansitra attakka lill-Ministri Laburisti għaliex edukaw ruhom taħt sistema edukattiva li skontu kienet ġiet riformata minn amministrazzjoni nazzjonalista. L-attakki komplew minn edizzjoni għall-oħra tal-istess gazzetta iżda din id-darba mill-President tal-Għaqda Repubblika Vikian Cremona. F'kitba opinjoni Cremona tennit li ma jistgħux jibqgħu siekta matul din il-kampanja elettorali. Hawn tal-Għaqda Repubblika li ħarġu forċina l-Alex Borch reġgħu ħarġu jattakkaw il-proposta tal-Partit Laburista, partikolarment dik tas super bonus. Cremona attakkat din il-proposta illi qablita markant dan għaliex fi klima stess matul din il-kampanja smajna ħafna figuri, kalkolazzjonijiet u proposti li kienu indirizzati b'mod speċifiku għal kull faxxa tas-soċjetà.